Pater noster ed jilbes il-ġlek jisma l-kotra tajjad barra fiva zarb u issa daqsek kiku jista jati kasom u jċedilom bitċa skur iżda l-problem hija wahda tal-istess kulur Nitolbok santantnin Issib li posti feqlu bil-Maltin Aziza Santa Barbara Tija mill-ixka bis-sunnara San Pauli għamessir tana Dat babis kollu nitolbuk tiskużana Għatini ftit tal-għajnuna Għabel ġtħuni fuq kemmuna La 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 Kif il-bera u s-sajjetin joltu l-gżejjer Maltin Fredu joqgħod jirrifletti kif issikawlu ċ-ċinturin kellu Malta kollha miegħu u issa kif jista' jkun illi daru kontra tiegħu poplu faċċol, poplu brikkun Nitolbok santantnin Forsi jissib li naċmitlu fejn Aziza Santa Barbara Kont fuq it-tronu spiċċajt fuq ħmara San Paul jammissir tana F'dir-Repubblika tal-Banana Iċċaralna ftit il-vizjoni Għax naħseb li f'na direzzjoni Għarem ġuż, ma nafx fejn jinsejjer! Kif ma nafx fejn jinsejjer? Teċa morru l-Ewropa! Ja mux fl-Ewropa għedin! Ma nemx norqdu! Immorru norqdu! Iwa, tlaqna! Xiftit jawis fil-ħajja Niltaqaw maħħa din il-ġrajja Ħames snin, hej! Għalix til-konfuzjoni Ek kif toqrob l-elezzjoni Ixni il-pozizjoni Għatmu sejjaħ tal-korruzzjoni U jek trid laqwa gvern fil-kman Irfutaw l-ispiru sa' Ma jobbiri